Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li m'hemm l-ebda tip ta' azzjoni li għandu jieħu dwar Jason Azzopardi. Dan wara li fil-jiem li għaddew News vela li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ma ddikjarax idħul għal fini ta' ħlas ta' taxxa għal numru ta' snin. Il-ħadd il-gazzetta Kulħadd żvelat ukoll li Jason Azzopardi naqas milli jiddikjara x-xaqla għal 3 snin konsekuttivi fl-aħħar 5 snin. Dan skont tarif li tal-Speaker meta kien mitlub mill-editur ta' News biex skont il-liġi tindbat kopja tat-tax returns ta' Jason Azzopardi u fejn ħareġ li Jason Azzopardi ma ddikjarax qala għall-2016, għall-2017 u għall-2018. Mistoqsi fil-jum ta' 2 minn News dwar in-nuqqasijiet fiskali ta' Jason Azzopardi, Bernard Grech reġa' ddefenda lil Jason Azzopardi din id-darba mhux fuq il-Kamra Lussuża fl-Iżrael li tħallsitlu mill-grupp ta' suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia Jorgen Fenech, iżda dwar li ma ddikjarax xaqla għal 3 snin konsekuttivi. Samuel Lucas minn Samuel għajli Samuel. Bonġu. X'ħadd tkun qed tagħmel dwar id-deputat tiegħek Jason Azzopardi li issa ġie żvelat b'mod konkret li dan ma ddikjarax id-dħul tiegħu għal fini ta' ħlas ta' taxxa. Bħala kap tal-oppożizzjoni inti x'azzjoni konkreta ħadd tieħu? M'hemm ebda azzjoni aktar li għandi għalfejn nieħu. Quddiem dawn il-mistoqsijiet serji dwar Jason Azzopardi li jitkellem ħafna fuq il-governanza, Bernard Grech saħansitra spjega li dan il-każ huwa wieħed magħluq. Illum il-kwistjoni hija magħluqa u nirringrazzjak. Intant bħal donnu mifxul bil-mistoqsijiet pertinenti ta' News, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista diġà ħareġ pożizzjoni ċara dwar l-istorja li żvela News fuq Jason Azzopardi. Jason Azzopardi diġà għamilna reazzjoni tagħna bħala partit. Quddiem din id-dikjarazzjoni, wieħed jinnota li l-Partit Nazzjonalista qatt ma ħareġ stqarriji uffiċjali sabiex jieħu pożizzjoni dwar l-aħħar skandlu marbut ma' Jason Azzopardi u minflok tkellem biss mal-midja tal-Knisja. Bosta qed jinnotaw ukoll kif Jason Azzopardi huwa konxu li l-kap Bernard Grech għandu jiddeħ marbuta u m'għandu l-ebda awtorità fuq id-deputat nazzjonalista, hekk kif il-kap għamel snin ma jħallas xeluf ta' euro f'taxxa.